Jien m'għandi xejn x'naħbi. Jekk il-kap tal-Oppożizzjoni llum ħaseb illi ħajtellifni s-serenità żbaljatu. Since the stakes are so high and that there is a section of the public that believes everything that's being said, would you be willing to launch a full inquiry or investigation into Pilatus Bank? Jekk naqbdu u nilabu mal-qasam tas-servizzi finanzjarji tagħna, mhux Joseph Muscat ħajitlef, imma il-pajjiż kollu. Dawk hemm l-awtoritajiet illi jiddeċiedu huma f'dan ir-rigward. Hemm provi bl-iswed fuq l-abjad li l-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tiegħek kellhom, ħanejdu kellhom, għax ma nafux għadx għandhom, kellhom kumpaniji il-Panama u li dawn ma ddikjarawhomx u kisru l-liġi. Inti qiegħed tiddefendihom u bħala Prim Ministru the buck stops with you. Inti ma ħadd l-ebda azzjoni fil-konfronti tagħhom. U allura ma tistax tagħti tort lin-nies illi jiġbdu konklużjonijiet li inti qiegħed tiddefendi dawn il-persuni? Mela, grazzi tal-mistoqsija. Żewġ affarijiet, azzjonijiet ħadd. Jien jekk tistax tgħid li kinux biżżejjed dik kwistjoni oħra. Ġiex mistoqsija għalik, Prim Ministru, l-ewwel mistoqsija hija għaliex qed toħodha daqshekk bi kbira illi qed isiru dawn l-allegazzjonijiet meta inti qed illi ma fiha xejn ħażin illi persuna jkollu kumpanija il-Panama kont iddefendejt il-Kiex Kembri, il-Konrad Mizzi għaliex għandhom kumpaniji fil-Panama u strutturi li kienu qed jinżammu moħbija, għaliex qed toħodha daqshekk bi kbira, ħassejt li kellek issejjaħ press conference f'10 minuti urġenti għall-ġurnalisti, it-ton tiegħek jindika ċertu urġenza, għaliex qed toħodha daqshekk bi kbira. Tieni mistoqsija? It-tieni mistoqsija hija dwar id-dokumenti li Defni Caruana Galizja tgħid li għandha. Dwar il-kumpanija jgrant li skont Caruana Galizja hija tal-mara tiegħek. Fl-interess tas-serjetà u bħala Prim Ministru suppost serju, ħadd titlobhom lil Defni Caruana Galizja dawn id-dokumenti biex ittihomlok ħalli tinvestiga daqsxejn tara eżattament x'inhi tgħid. Ngħidilha biex tmur għand il-pulizija. M'għandix problema, ngħidilha minn issa hekk, tmur għand il-pulizija, tagħmilhom pubbliċi jekk għandha xi tip ta' dokumenti u nippretendi li jkunu dokumenti oriġinali u li jkunu jistgħu jiġu awtentikati. Ma' Prim Ministru Fruqt titsejħla wkoll bħala l-ikbar gidba politika fl-istorja. Jekk verament jeżisti dawn id-dokumenti, jekk verament ħajnħarġu dawn id-dokumenti jaslu meta jaslu. Jalla jinħarġu, Mirjam. M'għandix l-ebda kontroll fuq hekk. Tagħkom ġrieħa ħajkunu wieħed li dawn huma dokumenti fabbrikati. How are you going to defend yourselves? Ifhimni, kif tiddefendi lilek innifsek fuq gidba.